L-iskema ta' self li l-Partit Nazzjonalista nieda iktar kmieni din il-ġimgħa qed tnissel suspett li hija maħsuba bħala bypass għal-liġi tal-finanzjament tal-partiti, liġi li daħlet fil-bidu ta' din is-sena b'impenn tal-Gvern preżenti wara li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern baqa' ma implementa qatt. L-iskema magħrufa bħala ċedoli saret biex uffiċjalment il-Partit Nazzjonalista jiddejjen 10,000 euro mingħand individwi li mbagħad iħallashom lura fuq 10 snin b'10 4%. Din qed tkun preżentata bħala mod innovattiv kif il-partit isaħħaħ il-finanzi tiegħu, iżda il-ġurnal Kulħadd irrapporta kif kollox jindika li r-realtà hi mod ieħor. Il-liġi tal-finanzjament tal-partiti tirregola d-donazzjonijiet u mhux is-self. Fil-fatt self kummerċjali ma jaqax fil-parametri tal-liġi. Min-naħa l-oħra donazzjoni hija fil-parametri tal-liġi u għalhekk jekk xi ħadd jagħti donazzjoni tiktar minn 7,000 euro mhux biss ikollu jiddikjara iżda ismu ikun ippubblikat ukoll. B'hekk fil-każ tal-Partit Nazzjonalista qed tqum il-mistoqsija jekk din l-iskema ċedoli ix issir biex ikun hemm sistema li tidher bħala xi ħaġa kummerċjali meta fil-fatt mhijiex. Imkejjen viċin il-Kummissjoni Elettorali kienu kwotati jgħidu mill-ġurnal Kulħadd li l-affarijiet mhumiex ċari u wieħed irid jara l-kuntratti u d-dokumenti marbuta mal-iskema biex jifhem aħjar l-iskop tal-Partit Nazzjonalista, però intqal li suspetti huma ovvji. Oħrajn b'esperjenza f'partiti politiċi semmew kif f'ċirkostanzi bħal dawn mhux darba u tnejn ikun hemm min ma' żmien jażel li dak li jsellef iħallih bħala donazzjoni u hawn ukoll tqum il-mistoqsija ta' kif se jkun qed jaġixxi l-Partit Nazzjonalista biex jirregolarizza l-pożizzjoni tiegħu. Fuq kollox huwa nnotat kif l-ismijiet ta' min se jsellef lill-Partit Nazzjonalista mhux se jkunu ppubblikati biex b'hekk il-Partit Nazzjonalista qed jidher ifalli test ta' trasparenza u governanza.